Meta kien qed jieħu sehem fi programm ta' diskussjoni fuq Radio Malta, Lorenz Gonza ħabbar li l-proġett tal-Interconnector bejn Malta u Sqallija għal provvista tal-elettriku mhux se jkun lest sakemm tasal l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Jiena l-kejbil tal-elettriku mhux sa jiffunzjona qabel l-aħħar elezzjoni, qabel l-elezzjoni li jmiss ma nlaħquhx naħseb jien. Dan anke jekk skont il-Prim Ministru nnifsu permezz ta' dan il-proġett pajjiżna se jkun jista' jixtri ż-żejt bl-aħjar prezzijiet fis-suq. Id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru tfisser li l-Power Station tal-Marsa se tibqa' topera għal numru sostanzjali ta' xhur oħra u dan għaliex il-Gvern dejjem rabat l-eluq tagħha ma' tlestija tal-Interconnector. Waqt li kienet identifikata bħala s-sors ta' trap l-iswed, il-Gvern diġà ġie mwissi mill-Unjoni Ewropea li jista' jaffaċċja konsegwenzi serji jekk il-Power Station tal-Marsa tibqa' topera. Fl-istess programm, il-Prim Ministru konferma li kienu li ta' dokumenti konfidenzjali tal-Kabinet dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku lis-Segretarju Ġenerali Pawlu Borċu Livier biex dan seta' jurihom fuq it-televiżjoni. Deċiżjoni lil min nipprovdi dokumenti noħodhom jiena bħala Prim Ministru. Sa dan it-tant waqt programm fuq l-RTK Lorenz Gonza qal li kuljum jiffaċċja stejjer tal-waħx. Kieku kelli nikteb ktieb jien. Naħseb inwerwer il-kulħadd. Minkejja l-problemi kollha Malta iżda qed tesperjenza riżultati rekord. U llum nista' ngħid li sa nagħlqu dis-sena b'rekord. Rekord! Semma wkoll kif hu ħireġ minn Kastilja fl-aħħar jiem ħa pjaċir li reġa' tfaċċa s-sur. Għadhom kemm lestew il-parti tar-restawr fejn ġej il-lift u tfaċċa il-ġmiel ta' sur imnaddaf mill-ħaxix abjad sabiħ il-ġebla Maltija